Il-Partit Laburista permezz tal-Viċi Prim Ministru Chris Fern u l-Ministru Helena Dalli qalu li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u l-partit li jmexxi jridu jmexxu l-pajjiż lura. Dan brabta mal-mozzjoni diskriminatorja li tresqet il-bieraħ mill-Partit Nazzjonalista li trid iċċaħħad ġenituri prospettivi minn mizzi għalif meta jmorru barra minn xtutna biex jagħmlu l-proċess tal-IVF. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Parlament, il-kelliema qalu li l-Partit Nazzjonalista qed jattakka lin-nisa infertili li fi żmien fejn għandhom bżonn l-appoġġ kollu irid iċaħħadhom milli jkunu jistgħu jirċievu dan it-trattament mediku f'pajjiżi oħrajn. Il-Ministru Helena Dalli saħqet li b'din il-mozzjoni l-Partit Nazzjonalista qed imur kontra l-vot tiegħu stess, meta fil-leġislatura l-oħra ivvota favur il-liġi kostituzzjonali kontra d-diskriminazzjoni. Din hija diskriminazzjoni sfaċċata illi jrid iġib il-Partit Nazzjonalista fost dawk il-persuni illi jixtiequ ikollhom tarbija u għax ma tirnexxix l-IVF għaw Malta jridu jmorru barra minn Malta. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fern saħaq li fil-waqt li għadhom lanqas biss għaddew 24 siegħa mill-ħatra ta' Delija bħala kap tal-Oppożizzjoni huwa diġà qed imur lura l-politika regressiva u li tfittex biss li tċaħħad lil poplu minn drittijiet ġodda. Jidher li l-Partit Nazzjonalista taħt Adrian Delija huwa partit iżgħet konservattiv, huwa partit li jrid inaħħi drittijiet anka għal persuni li għandhom orjentazzjoni sessuali illi tista' tkun differenti minn ta' ħadd ieħor u din hija xi ħaġa li aħna bħala partit aħna kontra. Il-kelliema qalu li l-Gvern se jkompli jaħdem u jippjana li fil-jiem li ġejjin tinfetaħ diskussjoni kemm internament kif ukoll fil-Parlament biex il-liġi tal-IVF tkompli tinfetaħ bis-saħħa tal-mandat li kiseb fl-elezzjoni li għaddiet.